Ir-rapport tal-Aġenzija Internazzjonali Standard & Poor's li tella r-rating ta' pajjiżna minn BBB+ għal A- kien l-aħħar fost sensiela ta' rapporti pożittivi li rċieva pajjiżna fl-aħħar snin li kompla jikkonferma kemm l-ekonomija f'pajjiżna sejra tajjeb. Dwar dan tkellimna mal-kap tad-dipartiment tal-ekonomija fl-Università ta' Malta u ekonomista Philip Von Brockdorff li qalilna li mhuwiex sorpriż għaliex kien qiegħed jistenna li Standard & Poor's jollu ir-rating ta' pajjiżna. L-għonet ġifiri dana mhuwiex l-unika rating li kellna reċentement, kien hemm ratings oħra ta' Fitch, Fosthom ta' Fitch ġifiri li uraw ċari li ratings qed ikunu pożittivi, allura jien personalment m'iniex daqshekk sorpriż. Von Brockdorff fakkar f'miżuri li daħħal dan il-gvern bħal programm ta' ċittadinanza b'investiment u miżuri biex iktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol, miżuri li qed iħallu l-frott mixtieq. Bekk ir-rapport huwa ċertifikat li pajjiżna dawwar ir-rotta ekonomika. Ġeneralment qed ikunu surpluses u dak indika wkoll allura li dieħel dħul l-aktar mill-esportazzjoni, mit-turiżmu, mis-servizzi finanzjari, li wassal allura għal dal-bilanċ pożittiv fil-kont kurrenti. Dak huwa t-tieni element. It-tielet element huwa ovvjament il-fatt li d-deficit persistentement qed jinżel u ovvjament qed jinżel issa taħt il-1%. Li jfisser ukoll allura li dak indikatur li hemm management tal-riżorsi finanzjari f'dak li għandu x'aqsam ovvjament ma' spiża governattiva, spiża pubblika. Von Brockdorff fakkar li pajjiżna qed jikseb tkabbir ekonomiku ikbar minn normal, element li jikkontrasta ma' dak li qed jiġri f'pajjiżi Ewropej oħra. Fl-Unjoni Ewropea jiġifieri wkoll li f'ċertu eċċezzjonijiet bħal Ġermanja, eċetera, u Malta ovvjament għax qed jirreġistraw ċertu tkabbir ekonomiku li huwa iktar mill-medja biex ngħidlek, fil-maġġor parti tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea hemm tkabbir ekonomiku kajman. Mhuwiex fl-istess livelli ta' pajjiżna jew tal-Ġermanja.